L-Alleanza s-Saħħa Mentali tal-Ġenituri u Tfal il-PIMHA hija NGO ġdida li qed taħdem biex toħloq għarfien dwar is-saħħa mentali l-aktar fost in-nisa tqal jew li għadhom kemm weldu kif ukoll dik ta' tfal żgħar. L-idea wara l-ħolqien ta' din l-NGO oriġinat minn Vanessa Vella li kienet għamlet użu mis-servizzi tas-saħħa mentali tul it-tqala tagħha. Femet il-bżonn li pazjenti li għal xi żmien kienu huma stess esperjenzaw problemi ta' saħħa mentali jgħinu lil pazjenti li kienu għaddejjin minn sfidi simili. Lan ta' din l-alleanza huwa li jħeġġu għall-użu ta' servizzi tas saħħa eżistenti li jinħolqu aktar għarfien dwar is-saħħa mentali tan nisa tqal u tfal b'lan ukoll li jinbidlu il-policies, kif ukoll li jinħoloq għarfien fost il-pubbliku ġenerali u l-professjonisti fis-settur tas-saħħa dwar dan. Dan sabiex jinbidlu l-attitudnijiet fejn tidħol is-saħħa mentali tul it-tqala. Il-motto ta' din l-alleanza huwa m'intix waħdek, m'għandekx tort, bl-għajnuna se jgħaddilek. L-NGO tisħaq dwar il-bżonn li persuni bi problemi ta' saħħa mentali jattendu għal sessjonijiet ta' informazzjoni qabel ma jkun hemm konċepiment, kif ukoll tippromuovi r-riċerka f'dan il-qasam.